Malta qed taħdem sabiex fi żmien li ġej jibdew isiru għall-ewwel darba it-trapjanti tal-fwied f'pajjiżna stess mingħajr il-bżonn li l-pazjenti jkollhom imorru l-Italja jew ir-Renju Unit biex jagħmlu tali operazzjonijiet fundamentali u li kapaċi jsalvaw il-ħajja ta' dak li jkun. Ħabar dan il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela waqt il-programm bil-fatti fuq One fejn kienet jiddiskuti l-investimenti li jitwettaq Gvern Laburista fil-qasam tas-saħħa. U innota kif sissa f'pajjiżna isiru biss it-trappjanti tal-kornea iġifieri fil-ħabba tal-għajn u dawk tal-kliwi però issa grupp ta' esperti qed jistudjaw tali possibilità bris is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin li jiġu fil-bżonn u kompla li din il-ħolma tal-Gvern u li waslet biex titwettaq. Xi ħaġa li l-ewwel nett bl-Ingliż jgħidu it captures the imagination. It-trapjanti hija dixxilpina li hija sabiħa għaliex minnha nnifisha hija favur il-ħajja, favur ħajja totalment ġdida, differenti għal min ikun ilu jbati. Waqt l-istess intervista fil-waqt li elenka diversi investimenti fis-servizzi li qed jiġu offruti minn Mater Dei ċentru reġjonali Censu Mowran u anki l-ħabs varji madwar Malta flimkien mal-Isptar Ġenerali Tawdex, tkellem ukoll dwar l-investimenti fit-tisjieħ tas-saħħa mentali. Hawn Abela nnota kif jinsab fi stadju avvanzat il-ħidma biex l-Isptar Mater Dei ikun hemm sala attrezzata u li tesa' 50 persuna għas-servizzi psikjatriċi.